Anki qabelkom ħalli Merħba u fin-nuqqas ta' Daniel għawjen. U jekk taraw xi ħaġa interessanti batulna fuq shooter@dansan.com. Għaj ma kemm jinxieħ, taf li 25 senilu kien ħarex l-ewwel mobile phone bil-kamera J-Phone kien jismu. U 25 sena ilu ħarġet l-ewwel logħba ta' The Sims. Ejja, tuħobna lava. Itfallu daqsxejn id-diska, itfaħħielu. Ara kemm inti xieħ anka d-diska tiftakar ħirġa. Vera, mhux dik biss anka di ara ħalqet 25 sena. U 25 sena ilu wkoll kien hemm il-Coldplay niżlin bil-parachutes. Ħarġu l-album u hemm diska Yellow. Xi ġmiel. 25 senilu wkoll kien ħareġ l-ewwel scary movie. Mela min kien hemm fil-gvern? Ħasra, film da, bħal Gladiator, 25 sena u kola, kien ħadem għaw Malta dak. Wara kemm kenna tigri u iljuni. Mela ħadet se moħdok. Kemm mint kiesa ħwardit. Mela għen iċċekjaw ħaġa, xaġa li qed tinkwieta li jenna mhux lilna bissija li mad-dinja kollha u mal-Ewropa sfortunatament reġgħet ikun hawn daw il-ħafna attakki terroristiċi. Imma aħna Malta, eżempju, fl-iskejjer tagħna. Kemm aħna sejf? Il-koll naraw madwar id-dinja kemm il-darba jidħlu nies fi skejjel jisparaw jew jagħmlu xi tip ta' bomba. U għaw Malta dawn l-affarijiet kemm nieħduhom bis-serjetà. Hija daqshekk faċli tidħol f'xi skola u tagħmel li trid. Ejja naraw. Qiegħed l-emkas tara ġdid u ġejna biex nittestjaw daqsxejn is-sigurtà tal-emkast. Tgħid jirnexxieli nidħol u jekk nidħol sa fejn ħaneqpa' dieħel. U l-emkas tarħaġiet ma rnexxilix nidħol, anzi kif għaddejn meħdej is-security ġi segwini u saqsini mal-ewwel għall-pass. U kif ra li m'għandix il-pass batni l-offiċju u ġi warajja l-offiċju, ovvjament l-offiċju indunaw min jiena. Qiegħed il-Junior College, ħajwafquni jew ħanidħol isni a walk in the park. Dħalt il-Junior College. Sadu ma waqqafni ħadd. Dan huwa il-basket kieku bil-bomba u hawnhekk qegħdin il-Junior College. Qed nimxi bir-relax ġol kurutur tal-Junior College. Dħalt u ħriġt, tfajt il-basket, splodejt hemm u tlaqt. Bravo, bravo, allarmanti wkoll il-fatt illi qed ikonna nuqqas ta' qari kbir f'pajjiżna. Inkwetanti sew din, inkwetanti. Eżempju dik hemm rajt kodba s-sena l-oħra. Hemm waħda għall-feature li missik jogħġbok? Rajt Merħba, jien qiegħda hawnhekk propju fejn il-poeta nazzjonali Dunkarm li skont l-istatistika ta' 56% tal-Maltin ma jaqrawx ktieb imġiddem u jien se nkun qed norikom. Tlaqna. Mister, tħobb taqra inti? Tħobb taqra inti? Tħobb taqra kodba? Ma tantx għal-ġara. U inti ma tħobbx taqra xejn? Le, ma tantx, iktar minn fuq il-mobile huwa korrekt. Iva, specialment bil-Malti. Kodba romansi. Romansi, romantiċi u fejti toxi avventura. Tħobb taqra sinjura? Iva, nħobb. Tħobb taqra? Attualment xi ħaġa li titgħallem minnha. U allura ma nistgħux ma nagħmlu xejn, jien se nintefa' naqra lin-nies u ħanara huma xa jaħsbu waqt li huma mixjin taqna. Illum għandi sorpriża għalik. Jaqgħu wieġbu dak. Tħobbu taqraw intom? Mela taqra l-konvenju. Darba waħda fra Modest ara l-arblu. Kien qiegħed jonus. Ngħidlek is-sewwa din qed tinkwetani u hija xi ħaġa inkwetanti ħafna. Aqraw u użaw il-kodba Maltin. Aqraw. Eżatt, jien din is-sena Bravo. se ninbidel u ħanibda naqra. Bravo, hekk għandu jkun. Ktieb partikolari tax kemm inħobb naqrah, tikbu inti. Jien? Liema. Il-checkbook nara komada.